Tlestew aktar minn 70% tax-xogħlijiet mill-Aġenzija Infrastructure Malta fil-proġett infrastrutturali li għaddej bħalissa fiż-żona ta' Triq tal-Barrani, limiti ta' Ħal Tarxien u Bulebel. Dan tħabbar waqt żjara fuq lan tax-xogħol mill-Ministru responsabbli Chris Bonnet. Inġiniera minn Infrastructure Malta spjegaw li l-ħidma issa se tkun iffokata fit-triq Sananar Triq il-Gudja li se tkun qed tinbena mill-ġdid u se jkollha landscaping ġdid. Intqal li għal dan il-għan se jitħabbar pjan ġdid temporanju għat-traffiku li se jidħol fis-seħħ mit-3 ta' Settembru u jibqa' sal-bidu tas-sena skolastika. Ħsieb huwa li kif jiġu lesti dawn iż-żewġ toroq, it-traffiku li jkun ġej min-naħa ta' Ħażabbar jiġi ddevjat f'dawn it-toroq u joħroġ fuq tal-Barrani minn Triq il-Ħodba. B'hekk ikun jista' wkoll jitkompla x-xogħol fit-triq Sananard, Triq il-Gudja u wkoll Triq tal-Barrani. Intqal li fl-aħħar jiem tlestew ix-xogħlijiet tal-bini mill-ġdid tat-triq Ħal Tarxien li se tkun qed tinkludi wkoll korsijiet dedikati għar-roti. Fost ix-xogħlijiet hemm sistema ġdida ta' drenaġġ, tqejjed ta' servizzi u anke bankini. Qabel is-sajf konna għadna li konna ħanamlu ċertu xogħlijiet kemm tal-Barrani kif ukoll fin-naħa tal-Monument tal-Gwerra ta' Ħalqormi biex sakemm terġa' tibda l-iskola jkollna traffic flows daqsxejn aħjar billi nirriorganizzaw iż-żona imma fuq kollox ikollna toroq iktar sikuri.